Fil-messaġġ tiegħu għas-sena l-ġdida l-Prim Ministru Robert Abela sostna li l-2023 trid tkun sena fejn inkomplu il-bidliet soċjali b'saħħithom, bidliet li jibnu fuq dak li diġà sar fl-aħħar snin. Hawn il-Prim Ministru tenna kif jemmen li wasal il-mument li s-soċjetà tagħna tibgħat messaġġ aktar b'saħħtu favur il-ħarsin tal-mara. Fil-fatt hawn Dr. Abela tenna li huwa kruċjali li nagħmlu l-akbar qabża l quddiem fid-drittijiet tan-nisa. Dan fl-isfond li pajjiżna llum il-ġurnata għandu l-akbar rappreżentanza femminili fejn jittieħdu d-deċiżjonijiet u għandu aktar nisa li jinsabu fid-dinja tax-xogħol. U fil-waqt li ssib min jgħidlek li se jibqa' jkollok każi fejn is-sistema tidher li falliet. Ikun ta' għajpa lina jekk ma naħdmux biex kull tifla f'dan il-pajjiż ikollha serħan il-moħħ ta' soċjetà li verament titħarisha. Li drittijiet ma jkunux biss fuq il-karta, imma li jkun hemm ir-rieda u r-riżorsi biex jitħarsu. Meta nitkellmu fuq l-ugwaljanza, meta ninsistu kontra l-vjolenza domestika, meta nisħu fuq il-bżonn li kull mara nħarsula ħajjitha u saħħitha, qed nitkellmu dwar il-kwalità tal-ħajja ta' bintek, ta' ommok, jew oħtok. Il-Prim Ministru tenna li dawn mhux teoriji imma esperjenzi diretti tal-eżistana. Sfortunatament, erġajna għaddejna minn ċerti esperjenzi koroħ li kiddewni fuq livell personali, kemm bħala missier kif ukoll bħala politiku. Ebda riforma mi se tiġi biqbila assolut. Qatt ma ċaqlaqna l-affarijiet u ma qamitx diskussjoni. Ngħid l-Alla ħares mhux hekk. Għaliex hija minn dik l-istess diskussjoni li noħorġu bl-aqwa żlied bħala pajjiż wieħed u maqut mingħajr kliem kattiv jew li jifred. Madankollu kien hawn li l-Prim Ministru Robert Abela sostna li qatt m'għandna naċċettaw l-status quo jew li nibżgħu mill-bidla. Għażla waħda biss m'għandux ikun hemm, dik li naċċettaw l-status quo jew ninħbew mir-realtajiet taqs li kieku ma jeżistux. Għaliex meta nażlu li nibżgħu mill-bidla, anke bl-iskuża li l-maġġoranza komda kif inhi, inkunu qed ninjoraw lil dawk li ilhom ibatu u li bil-mod il-mod qed jitilfu t-tama. U dik mhux xi ħaġa li rridu naċċettaw. Intant il-Prim Ministru sostna l-istess impenn fuq is-settur ambjentali ta' pajjiżna hekk kif tenna li din is-sena il-Gvern ta' sinjali ċari ta' prijoritajiet ġodda. Da fost oħrajn bid-deċiżjoni li fl-ewwel mitjum ta' gvern ġdid medda ta' art ODZ fiż-żon or tiġi protetta. Dan fil-waqt li ħondoq ġie salvat u ġew liberati spazji oħra biex fuqhom isiru proġetti li jitgawdew mill-familji. Ifisser la minna biżżejjed? Da żgur li le. Għalhekk fix-xhur li ġejjin din il-ħidma tittieħu forma aktar maġla biex ikollna l-bażi b'saħħitha għal aktar proġetti ambizzjużi. Konvint li naslu għax għandi fiduċja f'pajjiżna.